Il-maltempata Harry ma ġabitx biss ħsara imma l-ekosistema marittima fil-Mediterran fisret ċiklu ta' fertilizzazzjoni. Il-professur tal-oċeanografija fl-EMCAST, Aldo Drago, għalli fuq medda ta' ġranet wara l-maltempata Harry fl-aħħar ta' Jannar permezz ta' servizz digitali mibni fl-EMCAST u li ilu jitħaddem għal dawn l-aħħar sena u nofs seta' jiġi osservati ċaqliq kollu tal-baħar. U tana l-opportunità illi f'dan il-każ, f'dan l-event ta' marbut ma' ċiklun, stajna naraw il-mapep mis-satelliti ta' dak li jedulu il-konċentrazzjoni tal-klorofil fil-wiċċ tal-baħar. Dan huwa proxy għal kemm hemm attività bioloġika fil-baħar. Sħaba massiva ta' trapi trasportata mill-maltempata mid-deżert ta' Sahara ġabet magħha depożizzjoni ta' nutrienti fil-baħar. Mewċoli penetra fil-fond fil-baħar u kkawża taħlit turbolenti sa madwar 100 metru taħt wiċċ il-baħar u dan laħaq sal-qiegħ tal-baħar f'żoni kbar madwar il-Gżejjer Maltin. Fl-istess kemm qed ikun hemm il-maltemp iċaqlaq iktar il-baħar, pereżempju jiċaqlaq is-sediments li hemm fil-qiegħ tal-baħar u daw jiġu resuspended u jiġu resuspended magħhom in-nutrienti li jersqu iktar rip il-wiċċ tal-baħar u allura jiġu available għal dan il-proċess ta' fotosintesi li huwa il-produzzjoni primarja li minna torbot imbagħad il-xibka alimentari tal-baħar kollu. Din l-attivazzjoni tal-produzzjoni primarja stimulat ix-xibka alimentari tal-baħar. Fl-aħħar mill-aħħar it-tempesta ġabet magħha mhux biss devastazzjoni iżda ċertament riżultati pożittivi għal ħajja tal-baħar. U dan stajna narawh u niddettaljawh kwantifikat bin-numri għax is-servizz li nofru mill-EMCAST fil-verità mhux jagħti biss immaġini pictures imma jagħti wkoll informazzjoni pixel by pixel. Iffinanzjat mill-Fond ta' Riċerka Spazjali ta' Xjenza Malta u li qed jopera b'mod operattiv fl-EMCAST, is-servizz Stream jipprovdi għarfien uniku kwantitattiv ibbażat fuq dejta satellitari elaborata li tippermetti monitoraġġ f'ħin reali tal-ambjent marittimu.